Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Sofi Korser. Se namlu l-lum is-Sibt kif jixraq fl-aħħar jiem ta' qabel lejt tal-Assunta, il-Qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija bħala il-bieb tas-sema. Marija li tidħol fil-glorja tas-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Tistedinna biex aħna wkoll nimxu fuq il-passi tagħha billi ngħaddu mill-bieb li huwa Kristu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejja ħuti nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int fit-tieba tiegħek ried li jibnek ikun bieb ta' salvazzjoni u ta' ħajja. Atina li bit-talb tal-Verġni Mqazza Marija nibqgħu dejjem fl-imħabba ta' Kristu ħajinfetħulna il-bibien tal-belt tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Karem il-ktib ta' Deuteronomju. Mose kellem lil-poplu u qal: Isma' o Izrael, Alla tagħna il-mulej waħdu. Ħobb mela lil-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Tennihom lil-uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek, u meta tkun miexi fit-trek, u meta timtet, u meta tkun. Torbothom b'sinjal ma' idek u ddendilhom bejn għajnejk, u tiktibhom mal-ġnub tal-bibien u fuq il-bwieb tiegħek. Il-mulej Alla tiegħek idaħlek fl-art li ħalef il-missirietek, il-Abram, il-Iżak u l-Ġakob, li jagħtiha lilek bliet kbar u sbieħ li int ma bnejtx, u djar mimlija b'kull ġid li ma ħżinx int, bjar imħaffrin li ma ħaffirthomx int, dwieli u żebbuġ li ma ħawwilthomx int, u tiekol u tixba'. Kis li ma tinsix lill-mulej li ħarġek mill-Eġittu minn dar il-jasar. Tibża mill-mulej Alla tiegħek lilu sservi u taħlef bismu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien: inħobb mulej qawwa tiegħek, inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Alla tiegħi sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ il-mulej li ju ta' min ifaħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi flimkien. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej imbierek hu il-blata tiegħi, ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Jekk jogħġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu keret il-mewt u dawwa lil-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed raġel, niżel arkubtejh qudiemu u qallu: Mulej, ikollok ħrina minn ibni għax marit tal-qamar u qiegħed ibati ħafna, għax sikwit jaqa' jew fin-nar jew fl-ilma. Ġibtlu lid-dixxipli tiegħek iżda ma setgħux ifejquh. Wieġeb Ġesu u qal: Ja nies bla fidi u ħżiena, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapurtikom, ġibuhuli hawn. Imbagħad Ġesu għedded bi sħiħ lix-xitan u dan ħareġ minnu u minn dak il-ħin stess it-tifel fieq. Wara imbagħad id-dixxipli resqu lejn Ġesu għalihom weħidhom u qalulu: Ilgħala aħna ma rnexxielniex inkaċċuh. U hu qalilhom: Minħabba il-fidi żgħira tagħkom. Għax tassew ngħidilkom li kieku għandkom fidi mqar daqs żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu lil din il-muntanja: Warrab minn hawn u mur hemm, u hi kienet warrab u ma jkun hemm xejn għalikom li ma jistax isir. Il-kelma tal-mulej. F'dan ir-rakkont ta' dan il-miraklu li jwettaq Ġesu iżjes, San Mattew jagħtina eżattament xi tfisser il-kelma miraklu. Jurina eżattament għaliex Ġesu jagħmel il-mirakli. L-ewwel qabel kollox il-kelma l-Evanġelista Ġwanni, għad-differenza mit-tliet Evanġelisti Mattew, Luka u Mark, qatt ma juża l-kelma miraklu, imma il-miraklu isejjaħlu sinjal. Ġifieri, permezz ta' dan il-miraklu li qiegħed iseħħ, il-mulej qed jagħtini sinjal, qed jgħidli xi ħaġa ferm iżjed importanti, ferm iżjed profonda. U għalhekk jiena rrid nitgħallem naqra dak is-sinjal. Jekk jien pereżempju nagħmillek bidejja dan is-sinjal, il-koll tifhmu, jien qed ngħidilkom ejjew law, ersqu law. Hekk ukoll kull miraklu, Ġesu qatt ma jagħmel miraklu biex ikun għamlu. Ġesu qatt ma jagħmel il-mirakli biex jidher li hu qisu aqwa minn ħaddieħor. Ġesu jagħmel il-mirakli meta jara li hemm il-fidi, il-fiduċja tiegħi fih. Mis probabbli din kienet hawnhekk għaliex id-dixxiepli ma rnexxielhomx ifejqu il dan ir-raġel. Infatti Ġesu jgħidilhom: Minħabba il-fidi żgħira tagħkom. Għax forsi probabbli l-apostli marru jippruvaw jagħmlu l-miraklu biex ta' parsi jidhru li huma apostli ta' Ġesu, biex in-nies tibda tfittex lilhom ukoll. Il-miraklu ma jseħħux eżies jekk m'hemmx il-fidi tagħna falla. Għaliex Ġesu ifejqu dan it-tifel? Għax jara il-fidi ta' dak il-missier. San Mattew juża kelma li nerġgħu insibuha darb'oħra. Niżel arkubtejh. Niżel jadurah wiċċu mal-art. Meta jien ninżel wiċċi mal-art qiegħed nirrikonoxxi li jiena tal-art, li jiena fraġli, imma hu Alla li jqajjimni, li jerfani. Infatti huwa l-istess verb li nsibu meta San Mattew jagħtina r-rakkont tal-maġi.
li jinżlu għarkubtejhom jaduraw lil Ġesu tarbija. Hawnhekk għandna dan ir-raġel li jinżel għarkubtejh jadura il-preżenza ta' Ġesu. Ejjew nitolbuh il-mulej Jeżjes ikabbar il-fidi tagħna. Araw li ma mmorrux nużaw il-fidi biex ta' parsi naħsbu li aħna ħjar minn ħaddieħor. Lew jien qiegħed tarġa' quddiem fil-ħajja spiritwali minn ħaddieħor. Meta nibda naħseb hekk ifisser li jien għad naqqas bdejt tiela it-taraġġ tal-fidi. Ejjew nitolbu l-mulej jikattar fina l-fidi. Għax il-fidi tagħna hija iżgħar minn żarrija tal-mustarda. Ejjew nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu biex fil-ħajja tagħna ta' kuljum narfu u nsibu mumenti li ninżlu għarkubtejna quddiem il-mulej. Kieku jien ngħid li l-lejla ħajsir xi miraklu għaw ġew, ħajsir xi fejqan, ħatider xi ħaġa straordinarja. Kieku ngħidilkom il-Knisja tkun imballata bin-nies, ċert minnu. Imma jekk ngħidilkom ejjew u nagħmlu ftit adorazzjoni, kemm postijiet vojta jkun baqa'. Ejjew Jeżjes impoġġu l-Ewkaristija, il-preżenza ta' Alla f'ħajjitna l-ewwel post. Ejjew nitgħallmu minn dan ir-raġel. Huwa raġel li jinżel għarkubtejh quddiem il-mulej. Jalla aħna wkoll insibu ħin, aħna li ngħidu għandna ħin għal kollox, imma mbagħad m'għandniex ħin biex ninżel għarkubtejja quddiemhu. Ħuti Jeżjes jew aħna l-koll nitolbu biex inkunu tassew xhieda fl-imħabba ta' Alla lejna u fidejh fiduċja impoġġu mhux biss it-talbiet tagħna imma ħajjitna kollha kemm hi. Nitolbu sabiex il-Knisja imdawla u mmexxija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tgħallem bil-ħlewwa u twassal il-kelma tal-mulej Ġesu, kelma li tfejjaq u tnissel il-paċi. Nitolbu għal mexxejja tal-pajjiżi sabiex jaħdmu verament għal paċi dejjema. Nitolbu għal dawkutna li minħabba l-mart, minħabba anke dnub qed isibuha diffiċli li jersqu fih dan il-mulej. Ħajkun l-Ispirtu ta' Alla li jressaqhom u jkunu kapaċi jinżlu għarkubtejhom u jitolbu maħfra għal ħtijietom. Nitolbu għalina l-koll. Kabbar fina mulej il-fidi tagħna fik. Għamil li aħna narfu impoġġuk l-ewwel u qabel kollox fil-ħajja tagħna. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-mara tal-fidi, il-mara li tistqar li hija l-qaddejja tiegħek. Għamel li l-familji tagħna jarfu jaqdu l-xulxin b'imħabba sinċira u dejjema. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla kien u qawwa tagħna ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin natuk
u għatina li matul ħajjitna għat ma nibżgħu nistqarru il-fidi tagħna fik. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nofru mulej lil kobor tiegħek is-sagrament tal-għaqda u s-slieħ. Aħna nagħmlu it-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li minna bieb għażiż tal-ħajja ħareġ is-Salvatur tad-dinja Ġesu Kristu u ibnek Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem inroddulek ħajr u nollu b'tifħir xira il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni imqazza Marija. Din hija l-Omm Verġni li fija seħħet ix-xbija tal-bieb tal-vant tat-Tempju. Minna għadda il-mulej infetħet għalih biss u reġgħet ingħalqet u baqgħet magħluqa. Din hija l-Verġni Jomli li bil-fidi tagħha fetħitilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem magħluqa bin-nuqqas ta' fidi ta' Eva. Din hi l-Verġni titlob ħerqana għal midinbin biex iduru lejn ibnek għajn ta' grazzja għal dejjem u bieb miftuħ ta' maħfra. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej.
inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Iftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Iftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ħuti nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi la tħarex lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Issa li tqarbilna ferħana bis-sagrament tas-sema, fiċċo kontana jitolbuk mulej biex permezz tal-Verġni Mqazza Marija li bija ġina s-Salvatur tad-dinja, fuqna tiġi l-kotra ta' grazzi mis-sema u jinfetaħ għalina il-bibħieni tal-ġenna. Bi Kristu Siedna. Nkomplu bit-talba tal-kwindiċina fejn illum qegħdin nirriflettu fuq ir-raqda tal-Verġni Marija. Doqqu ċ-ċembali, inkantaw in-nijiet, ejjew nagħtu bidu għal festa tat transitu u bil-ferħ ninnutaw lin-nijiet ta' tfin. Għaliex l-om ta' Alla, l-arka tad-deheb, issa qiegħda tħejji ruħha sabiex tgħaddi minn dil-lar ta' s-sema u tmur lejn id-dawl divin fil-ħajja l-ġdida. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, o Marija wisq grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bient, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawdowk fl-eternità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna